Insellmilkom u nistedinkom għas-77 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan il-5 ħadd tal-għid, San Ġwan fil-Vanġelu tal-Qudiesa jerġa' joħodna għal-mument tal-aħħar ikla ta' Ġesu, u għal-mument li fih ħareġ Ġuda l-Iskarjota, dak li kellu jbieħ lil Ġesu, u għal-mument drammatiku illi fih Ġesu jirrifletti illi l-passjoni tiegħu kellha tkun il-mument tal-glorja tiegħu. Interessanti li f'dan il-mument ta' tradiment Ġesu ma jitkellimx bi kliem qares jew bi kliem ta' vendetta jew ta' mibeda, imma jinqeda kważi kważi bit-tradiment ta' Ġuda biex ifakkar fl-importanza tremenda tal-imħabba fil-ħajja tad-dixxipli tiegħu. Mhux ta' b'xejn li fil-Vanġelu sejrin nisimgħu lil Ġesu jgħidilna uliedi se nkun magħkom għal ftit, imma jien nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu lil xulxin, u minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi meta jkollkom l-imħabba ta' bejnietkom. Ftit sigħat wara Ġesu kellu jagħti prova tal-imħabba estrema li biha kellu jħobbna. Kellu jingħata għalina sa fuq il-ewda tas-salib. Pawlu l-Apostlu jkanta f'dak il-mument Ġesu qobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, l-ikbar prova tal-imħabba t'Alla permezz ta' Ġesu lilna il-bnedmin. L-imħabba ta' Ġesu tixprunana biex aħna wkoll naħdmu għall-għaqda fl-imħabba. Ġesu jfakkarna li kull xhieda li nistgħu nagħtu ta' Ġesu, kull evanġelizzazzjoni, kull xandira tal-bxara tajba lil ħutna neċessarjament trid tkun imsejsa fuq l-għaqda ta' bejnietna. Mhux ta' b'xejn li x-xita matul is-sekli sal-ġurnata tal-lum jipprova jkisser l-għaqda bejn id-dixxipli ta' Ġesu biex iħarbat ix-xhieda tal-imħabba t'Alla lejn il-bnedmin. Ejjew nitolbu l-grazzja li nirbħu dan it-tip ta' tiġrib tax-xitan li joħloq u jiżra l-firda. Ejjew nitolbu l-ispirtu tal-imħabba biex fil-familji tagħna, fil-komunitajiet parrokjali tagħna, fil-gruppi tagħna nagħtu xhieda tal-għaqda fl-imħabba. Hija l-ikbar xhieda tal-preżenza ta' Ġesu il-xoxtu ħaj fil-ħajja tal-bniedem tal-lum. Nsellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.